Fit-tmiem il-ġimgħa l-kumpanija internazzjonali Huawei se torganizza konferenza reġjonali f'pajjiżna. Konferenza li mistennija tiġbor fi ħdana fost l-ogħla kapijiet eżekuttivi ta' din il-kumpanija sabiex f'pajjiżna jiddiskutu l-istrateġija Ewropea. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għall kompetittività u t-tkabbir ekonomiku Jose Herrera waqt żjara fil-Mita. Herrera sostna li dan ikompli juri l-kapaċità ta' pajjiżna li jidħol fi sħubija ma' fost l-aqwa kumpaniji fid-dinja u jiġbed leħ investiment dirett barrani. Tenna l-daqstant li f'din il-konferenza se jidher fis-seħħ u jitħabbar dak li pajjiżna kiseb ma' din il-kumpanija. Naturalment, on the pipeline, u sa nagħmel announcement fil-weekend, hemm ukoll proġetti konkreti li ħana sa nagħmlu ma' din id-ditta partikolari. Dan turi ġifieri li kumpaniji kbar u d-dinja internazzjonali għandha fiduċja ħafna f'Malta, f'pajjiż, u hemm ħafna kumpaniji kbar li lestu li jinvestu f'pajjiżna. Herrera sostna kif pajjiżna is-settur tal-IT diġà jfisser 6% tal-prodott domestiku gross f'qasam li kull ma jmur qed joħloq iżjed impjiegi. Għaldaqstant tenna li fil-waqt li qed isiru sforzi biex tingħalaq id-diskrepanza bejn l-abbiltajiet tal-ħaddiema u l-bżonnijiet tas-suq, il-kollaborazzjoni ma' waħda fost l-aqwa kumpaniji fid-dinja tal-IT tista' tkompli tkabbar il-ġid li dan il-gvern qed iġib lejn pajjiżna permezz tal-investiment dirett barrani.